Din organoid tal-kankru tal-pulmun u fuqa qed ninvestigaw it-terapija ġdida li aħna inna nistudjaw mill-2015 issa. Dr. Vanessa Petroni Magri, flimkien mal-professuri Anthony Fenech u Melissa Formosa Friġġieri u tim dedikat ta' riċerkaturi u mal-moħ wara proġett dwar il-kanċer fil-pulmun li għandu jwassal għal mediċina ġdida. Sibnihom fil-laboratorji tad-Dipartiment tal-Farmakoloġija fl-Università ta' Malta. Il-ħidma tagħhom ma tafx waqfin. Aħna bħala riċerkaturi ngħidu lil nfusna molecular oncologists fej bażikament qed nistudjaw l-onkoloġija imma minn aspett molekolari fejn qed naraw it-terapiji li aħna qed insibu ġodda jaħdmux fuq onkoloġija li hi magħrufa li hija aggressiva fil-uman. Dejna din l-investigazzjoni ta' terapija ġdida li sibna fuq l-onkoloġija tal-pulmun. Issa b'dawn ir-riżultati li aħna ksibna minn din ir-riċerka ħanibdew nistudjaw onkoloġiji oħrajn, kankri oħrajn. Fil-fatt għandna proġetti li issa ħanibdewhom fix-xhur li ġejjin fuq onkoloġiji li huma magħrufa li huma ferm aggressivi anki fil-popolazzjoni Maltija. Il-proċess normali ta' kull mediċina li għandna fis-suq jieħu bejja 10-15 sena. ċertu mediċina tal-kanċer, speċjalment dak li qed naħdmu fuq aħna għax involvi mediċina ġenetika, effettivament, fl-każ dominu aktar għax hemm iktar testijiet stringenti li trid tagħmel. Il-kanċer tal-pulmun huwa wieħed mill-iktar kanċers komuni f'Malta. Dan il-proġett li bnejna dawn il-komplessi bihom u qed ninvestigaw din it-terapija fuqhom ġi permezz tal-fondi li nataw lilna minn Xjenza Malta fuq il-proġett li jismu Penter mill-TDP Light. Kif ukoll qed nistudjaw li jekk din it-terapija għandix effetti fuq il-qalb, effetti ħżiena fuq il-qalb u dak grazzi għal fondi mill-RIDT u Beating Hearts Malta. ċertu teknik li inti trid tibni dawn il-komplessi ġibnihom billi morna nistudjaw ftit żmien barra Malta, pereżempju għamilt ċertu żmien nistudja l-Università ta' British Columbia ġewwa Vancouver, ġewwa l-Università ta' Melbourne, l-Awstralja, kif ukoll ġewwa Franza flimkien mal-organizzazzjoni ta' riċerka INSERM ta' Franza u issa naħdmu ħafna mal-Università ta' Leicester ġewwa r-Renju Unit. Jekk tirnexxi r-riċerka trattament mhux biss jgħin biex inxtorob tumur fil-pulmun imma jnaqqas ir-riskju milli l-kanċer jinfirex lejn organi oħra.